أكتر ما يقرب السيف أكتر نهزبو في الفستي في التوميت تالقبايتو تالمقارت في الرويخ تالهوت دوغز واللوب تالنار وفي الكلوريايتو تالارمار في الركنة ليميس سنلقاوكم مع جون باربارا سابش يدلنا تاريف دوار الارمار تالفستي والكليم لنوزواليخ. ديني يا تروفي جاي من كلمة تاليانا يجي في نداو متى كينو في زمن الروماني متى كينو ياتو يسو رقال تروفيو للمين كينو عمي شاشي بروفورا pero mbagħad baqgħet tintiret għal żmien il-kavalleri għax meta kienu jirbħu xi battalji kienu jieħdu l-bandiera tal-għadu u għax di qosha l-arma fuqha jieħu l-bandiera tal-għadu u jwaħħal il-bandiera hemmhekk. Allura mbagħad kemm ir-rebħa jkunu għamlu ikollok il-kolonnar u bil-bandieri qed tifhem. Ovvjament illum il-ġurnata ma żmien inqalbu għall-affarijiet tal-festi Maltin. Fl-armar, pereżempju bħal da trofej, inti għandek dajn tlibes ġa Antarjola, ġarblu, dik ngħidu l-Antarjola. Fuqha issib laparda, fil-ponta ta' fuq issib il-laparda. Tajjeb jiġifieri għandek ornament relatat mal-oġġett li ħassib. Umbagħad tibda niżel iktar l-isfel, umbagħad issib il-bandalora bis-sapraporta u bil-pumi. Tajjeb, dak jgħidulhom pumi. Fil-ġnub, meta inti għandek il-bandieri, dak issib jew lanetz jew uħud minnhom jisom forma ta' mannaret, imma jintużaw dak it-tip ta' kliem jintuża. Plus hekk fil-kolonnar tiegħu ta' trofej ħassib il-gwarniċa, issib l-arma nsibuha bħala skwadru jgħidulu, l-arma propja fejn tidħol il-bandieri, skwadru jgħidulu propja. Issa, barrek għandek l-iskultura. L-iskultura bħal ma din taraw kif tinħadem għandek fej l-oġġett meta jkun qed jinqata' il-ġnubijiet tiegħu biex tidħol taħt. Dak jaqalgħu x'għandna ngħidulu aħna. Jgħidu l sotta skwadri, bl-Ingliżi nsibuh undercuts. Jiġifieri inti dak bl-ebda markna ma tista' tagħmlu, dak bil-fossil tisir bl-idej. Għax dak joqalgħu l-oġġett, infatti iktara l-pittura ħafna minnhom ikollhom id-dellijiet. Dak li jaqalgħu x-xogħol li jġibu tridimensjonali x-xogħol. Jiġifieri u l-istess l-iskultura fir-realtà inti kull biċċa skultura irid ikollha s-sotta skwadri tagħha biex hi tinqala minn fuq dik ix-xaġa ċatta x'inkella tiġi. Jiġi kollox, bad għandek il-bazi ta' taħt. Il-bazi ta' taħt għandek tsuklatura u jarġa għandek it-tarġa ta' taħt. Dik biex iżżomm id-dislivelli peress li jintramaw it-toro u. Allora dik tirranġa bi inti, dik tkun teħel wara, dik tidħol wara l-ewwel tinvella, diki, u l-bażi ovvjament li toqgħod il-kolonna fuqha. Il-planċir li għandna aħna huwa nof ċirku, jiġifieri il-panewijiet, dak għandek 11 il-panew fuq il-parti ta' wara, mbagħad għandek 6 fil-parti ta' qudiem li huma spezzati fuq il-ġewwa u l-barra. Però ta' wara il-panewijiet qegħdin għat-tont. Issa barra li din għat-tont, il-gwarniċċa ta' fuq qiegħda għat-tont ukoll. Ma l-inti trid tiġi tondek u fl-istess ħin trid tiġi taqbel hekk mal-gwarniċċ, mal-panew, jiġifieri da qegħdin ngħidu xogħol ta' njam. Ġifieri m'għidx ngħidu immodellajtu ħadd forma tiegħu. Ġifieri gwarniċċa apparti li qiegħda tondek qiegħda ddullura biex taqbad ma' dak nemmen li dat-tip ta' livell ta' panewijiet fuq armar ta' festi. Naħseb illi jekk hawn ftit limitat imma dax-xogħol għalkemm ma naf kemm jiġi apprezzat. Aħna nsemmu l-vara kbira. Dik apparti li hija għandha żmien u hemm tradizzjoni ġifieri anke l-mod ta' il-figurattif kif huma magħmul, l-antiki kienu jgħidula
l-erezija, l-erezija jeda, għax il-Madonna rebħet fuq il-ħazen tal-dnubjiet ta' dak iż-żmien. Qed tifhem, infatti qiegħda fuq xetru, jisek il-Madonna qiegħda fuq xetru, mbagħad qed għaddejja u taffeċ ix-xitan. Asma vera sabiħa l-parti ta' fuq għalhekk ridna nżommuh, is-suġġett ridna nżommuh għax dik hija storja. Il-sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu, lill-Kunsill Malti għall-Arti u l-Kultura, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsin Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.